Li tkun triggered huwa tajjeb għalik. Iva, li inti tiġi triggered huwa tajjeb għalik. Jiena Matthew Bartolo, din hija Terapija Bla Kantunieri. Jalla dan il-vidjo jittrigerjak biex tagħmel xi ħaġa f'ħajtek. Meta inti tara post, meta inti tisma' topic, meta inti tara xi TikTok video li qed jittrigerjak, importanti ħafna tifhem għaliex qed jittrigerjak. Importanti ħafna tifhem l-emozzjoni li qed jittrigerja fik. Għax meta nitkellmu fuq trigger, qed nitkellmu fuq reazzjoni li nħossu ġo ġisimna għal dak li qed naraw li qed ngħixu dak il-ħin. Minix qed nitkellem fuq nies li jbatu PTSD jew inkella ansjetà severa li tkun ġid dijanjosi ta' psikjatra jew ta' xi ħadd li jifhem. Qed nitkellem fuq il-kumplament tal-poplu, kumplament tan-nies. It-trigger hija emozzjoni aħna nħossu. U kull trigger, kull emozzjoni qiegħda tina messaġġ biex nagħmlu xi ħaġa fuq dik l-emozzjoni. Jekk qed tħoss il-biża', dak ifisser huwa l-mument fejn moħħok ħajaġġel jaħseb fuq is-sitwazzjoni li qed fiha jew li dieħel ġo fiha hijiex ta' periklu jew le. Jieqaf, jirrifletti, ara x'periklu hemm u x'tista' tagħmel biex inti tissalvagwardjalek innifsek minn dak it-trigger, minn dik is-sitwazzjoni. Jekk qed tħossi dwejjaq huwa trigger għalik biex qatt tagħmel ħin waħdek, tirrifletti u tfejjaq il-weġġat emozjonali tiegħek. Jekk it-trigger huwa ta' ansjetà, l-ansjetà hija il-kimika, ir-reazzjoni fil-ġisem li tgħin il-ġisem u l-moħħ jipprepara ruħu għal sitwazzjoni li tista' tkun ta' biża' għalina, ta' threat għalina. Jiġifieri iva, jalla tiġi triggered iktar ta' spiss ħalli tkun tista' tikber bħala persuna u tevolvi għal persuna aħjar.